Mela, l-episodju tal-lum ħankunu qegħdin nagħmlu l-stenciling dak li huwa bażiku, kif nistgħu nużawh biex nagħtu ċertu affarijiet speċjalment fuq id-decoupage u kif nistgħu nħaltu l-kuluri flimkien pinsel wieħed biex noħolqu effetti differenti fuq l-istampa tal-stencil. Illum ħankunu qegħdin nagħmlu l-stenciling. Jekk tiftakru f'episodji preċedenti konna tkellimna fuq il-raised stenciling. Fil-fatt ħanikkonċentraw fuq il-biba llum u hawnhekk għandna il-raised stenciling lest is-sendjat tajn niftix katlatura ħafifa u għamilnilu il-gold fuq u diġà bil-lest. Imma peress li għandna l-istampa għada xi ftit jew maqtuha mill-kumplament tal-biba, illum ħankunu qegħdin nużaw l-stenciling. Mela għandna dawn it-tnejn li huma l-stencils li użajna biex għamilna dad-disinji, kemm hawnhekk u kemm fuq il-kxaxel, u mbagħad għandna disinji oħrajn. Għandna waħda li bażikament qisha rużett ta' tieqa ta' xi knisja jew ta' xi post antik. Għandna wkoll stencils li huma bil-kliem, għax hawnhekk fuq l-istampa għandna kliem ftit mitluf, allura ħanużaw kulur ftit iktar ċar biex jiġi simili tiegħu, u mbagħad għandna patterns oħrajn li ħankunu qegħdin nużaw biex kemm nużaw fuq il-biba u kemm ukoll anke fuq l-istampa biex kemm jista' tkun xi ħaġa kompluta. Fl-episodju li jmiss mbagħad ħankunu qegħdin nagħtu il-waxes u l-kuluri differenti ta' waxes biex noħorġu l-effett antik. Mela jiena ħanibda u l-ewwel mu ħanuża fil-fatt hija din l-stencil u iddeċidejt li nitfaħħa hawn fuq. Mela biex nagħti l-stenciling għandi bżonn biċċa ċarruta, idealment għal min idu ma toqgħodlux steril ħin kollu nistgħu inwaħħluh bil-masking tape. Inwaħħlu l-stencil bil-masking tape biex ma toqgħodx tiċċaqal inna. Issa jiena mhux ħanamel l-effett ġifieri ma rridx l-stencil tidher kollha unita, allura imbilli tkun naqra sfukata jew mitlufa ma jimpurtax. Għandi il-pinsel tal-stenciling, billejt ftit żeba mal-pinsel inneħħi l-eċċess maċ-ċarruta u just ħankun qed nagħti ftit daqqiet biex b'xi mod fl-aħħar naraw riżultat ta' din l-stencil issa. Ovvjament jiena irkiebt fuq l-istampa biex imbagħad il-kumplament bejn l-istampa u l-biba jibqa' jiġi xi ħaġa waħda. U jaf f'xi ħin tisimgħu xi ħoss naqra stramp, dak ħajkun l-istonku tiegħi bħalissa qed jaqbadni l-ġuħ. Sa fin-naħa li hawn iċ-ċirku, bażikament iċ-ċirku ta' barra mhux qed nipprova nolqtu kollu. Ir-raġuni biex jiena noħloq dan l-effett li hawnhekk. U bażikament dik hija l-ewwel stencil li għamilna. Issa bl-istess kulur għandi din l-stencil hawnhekk, bażikament li hija dritta u provajt kemm jista' jkun inqabbel ftit il-kuluri flimkien u ħammur bejn il-kulur u l-istampa. U ħanibda minn hawn fuq u ninżel l-isfel.
f'dal każ jiena qed nuża iċ-ċar. Imma ħankun qed nuża wkoll is-sejġ u bażikament ħankun qed nibblendja ġiex kuluri fl-stenciling flimkien. Ġifieri ħallejt l-aħħar biċċa tal-stencil vojta ma tajtx kulur. U tajt il-kulur dak l-aħdar iċ-ċar u qed nirkeb issa fuq il-kulur ieħor li diġà għamilt. Allura qed intella ftit biex l-stencil toħloq l-effett ta' ġiex kuluri. Allura hawnhekk bdejna biċ-ċar u mbagħad dejjem beda jiskura. Mela, minn dik nistgħu nifqu hemmhekk. Jiena inħobb nimxi skont dak li nkun qed nara dak il-ħin. Allura, pereżempju hawnhekk għamilna erased stenciling ta' din. U hawnhekk issa ħanużaw il-gold. Issa qed nuża l-istess pinsell u raġuni li l-pinsell ġa maħmuġ b'ġiex kuluri. Allura b'dan mod meta jien qed nagħti issa għamil billejt il-gold ġo l-pinsell ħankun qed nagħti dak l-effett ta' 3 kuluri f'daqqa biex niftehmu. Ġifieri ħajjoħroġ iċ-ċar, ħajjoħroġ id-daqqa tal-gold fuqu. U hekk b'dan il-mod bdejna illibsu għall-aħħar parti. Immaġinaw isu għandkom libsa, mela l-amara libbisnija bil-kulur u issa qed intu għall-aħħar touches tal-makeup. Se tinnutaw ma tantx ħarġet. Ma tantx ħarġet imma ma jimpurtax għax aħna ma ridniex li l-effett joħroġ bl-eżaġerat. Issa għandna wkoll l-istencil tal-kliem. U l-istencil tal-kliem jiena ddeċidejt hawnhekk nimsaħ ftit il-pinsell. Ħanuża il-kulur iċ-ċar. Prova nsib li mu warret mela kif parida hekk u ħanirkeb fuq l-istampa. Nidħol ftit il-ġewwa kemm itini hawnhekk u ħanirkeb hawnhekk is-salam. Just peress li l-linji huma rqaq ħafna irridu b'xi mod isna noborxu flok nagħtu bid-daqqiet. Fuq l-istencil irridu mmexxu kien ma rridx l-kliem li jkun jidher kullum kien u hekk ħriġna dawk id-daqqiet ħfief tal-kliem ismu hemm xi ħaġa miktuba fuqu. Mela, issa l-aħħar stencil hawn fuq. Jekk tinnutaw kollha minna race stenciling ta' Farfetch u ħanerġa' nuża l-istess stencil biex nagħmlu bil-kontra u ħanagħmlu fuq il-ftit iktar law it-tarf tal-fjur. U hekk riġna dak l-effett. Issa, minn hemmhekk ix-xogħol tal-stenciling għallum huwa lest. Grazzi. Tinsewx la qegħdin taraw dan il-video ifisser li intom qegħdin taraw ukoll is-sinjal Resculi by Carlo ta' dan il-video qafsu subscribe ħdejn Resculi by Carlo u b'dak il-mod intom tkunu tistgħu wkoll issiru tafu meta jitilgħu il-videos il-ġodda. Grazzi.